Mill-aħħar ta' Ottubru li ġej l-Air Malta b'kollaborazzjoni ma' FTI se tibda ttir lejn il-bliet Ġermaniżi ta' Hamburg u Leipzig. Dan permezz ta' titjiriet skedati kull nhar ta' Erba'. Id-diskussjonijiet brabta ma' dawn iż-żewġ destinazzjonijiet ġodda bdew Novembru li għadda waqt il-World Travel Market fil-kapitali Ingliża Londra biex issa l-Air Malta tinsab f'sitwazzjoni li tista' tibda topera lejn dawn iż-żewġ tibliet mix-xitwa li ġejja. Flimkien ma' Munich, Dusseldorf u Frankfurt b'dawn iż-żewġ destinazzjonijiet ġodda se jkun ifisser li l-Air Malta se tkun qed topera titjiriet lejn 5 tibliet Ġermaniżi. It-titjiriet lejn Hamburg kull nhar ta' Erba' se joperaw hekk. KM 368 titlaq minn Malta fis-7 ta' filgħodu u tasal Hamburg fl-10 u 5 ta' filgħodu. Filwaqt li KM 369 titlaq minn Hamburg fil-11:05 ta' filgħodu u tasal Malta fis-2:05 ta' wara nofsinhar. It-titjiriet lejn Leipzig kull nhar ta' Erba' se joperaw hekk. KM 310 titlaq minn Malta fis-6:05 ta' filgħaxija u tasal Leipzig fid-9:15 ta' filgħaxija. Filwaqt li KM 311 titlaq minn Leipzig fid-9:05 ta' filgħaxija u tasal Malta fis-6:05 ta' filgħodu. Hamburg hija t-tieni l-akbar belt fil-Ġermanja filwaqt li Leipzig hija belt oħra Ġermaniża mimlija ħajja, attrazzjonijiet u binjiet storiċi. F'inqas minn sena l-Air Malta ħabbret 17 servizz dirett u 3 li ma jitilqux minn Malta. Servizzi li l-kol flimkien mistennija jattiraw opportunitajiet ġodda filwaqt li jiffaċilitaw li vjaġġar kemm dak għan-negozju u anke għall-vaganzi. Barra minn hekk kull ma jmur qed tiżdied il-konnettività lejn il-Gżejjer Maltin.